Il-medja soċjali hija mezz li biha kulħadd jista' jikkomunika u jżomm kuntatt. Imma kont taf li xi anzjani li jgħixu waħedhom iħossu li din qed toħdilhom il-ftit ħin li jkollhom mal-familja. Meta tkun qed qatta ħin ta' kwalità ma' ħaddieħor, evita li tuża l-mobile bla bżonn. Mhux waħdek tħossok waħdek, imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba talla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Inġbarna l-Qudiesa, inġbarna biex nitolbu. Illum il-Knisja tiċċelebra l-qaddisin martri tal-Korea. Nitolbu bl-interċessjoni ta' dawn il-qaddisin biex aħna nibqgħu nħobbu lil Ġesu sal-aħħar. Nibqgħu nħobbu l-kelma tiegħu sal-aħħar. Nibqgħu nozzu sal-aħħar il-fidi nisranija. Induru lejn Alla u bil-qalb nitolbuh jaħfrinna t-tnubiet u n-nuqqasijiet kollha tagħna. Nitolbu flimkien. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna t-nubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti ħlaqt lil bnedmin kollha u tajthom il-fidwa. Mod tal-aġeb sejjaħ tal-fidi Kattolika lil poplu li jażil talik fil-Korea u wassalt lil qaddisin martri Andrija, Pawlu u sħabhom għall-istqarrija glorjuża tal-fidi. Atina li bl-eżempju it-talb tagħhom aħna wkoll iseħħilna nibqgħu sħaħ sal-mewt fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu. Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, inwissik quddiem Alla li jagħti l-ħajja lil ħlejjaq kollha u quddiem Kristu Ġesu li xedt u għamel l-istqarrija sabiħa quddiem Ponzju Pilatu. Inwissik biex tħares l-istruzzjonijiet li rċevejt u żżomm ruħek bla teba u bla ħtija sa jum id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu li għad jurija f'waqta. Dak li juħini u waħdu setani, is-sultan tas-slaten u s-sit tas-sidien li hu biss ma jmut qatt u jammar f'dawl li ħadd ma jista' jersaq lejh u li l-ebda bniedem qatt ma rah u anqas qatt jista' jarah lilu ġieħ
u seta għal dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. San risponsorjali. Idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi. Flimkien, idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi. Għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art. Aqduh bil-ferħ lill-mulej, idħlu quddiemu bana ferriħi. Flimkien, idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi. Kunu għafu li Jaħwe u Alla u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naċ tal-mera tiegħu. Flimkien, idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi. Idħlu bana tarat il-ħajr mill-bibien tiegħu, bit-tifħir fil-btieħi tat-tempju tiegħu, roddu lu ħajr u birku ismu. Flimkien, idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Flimkien, idħlu quddiem il-mulej bana ferriħi. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla b'qalb tajba u sinċiera, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien inġemet kotra kbira ta' nies li kienu ġejjin lejn Ġesu minn kull belt u għalilhom din il-parabola. Wieħed bidwi ħareġ jiżra żerrija li kellu. U għaw jiżra xi żerrijat waqgħu mal-modija u ntrifsu u la safar tal-ajru naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fuq il-blat u nibtu u nixfu għax tira ma kellhomx. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħonoqhom. Oħrajn waqgħu far tajba u nibtu u għamlu l-frott, kull waħda 100. Kif qal dan, rafa leħnu qal, min għandu idnejn biex jisma' ħajjisma'. Id-dixxipli tiegħu staqsew x'kienet dik il-parabola u Ġesu qalilhom: lilkom ingħata li tarfu l-mistieri tas-saltna tal-Alla, iżda lil-bqija bil-parabboli biex iħarsu u ma jarawx, u jisimgħu u ma jifhmux. Il-parabbola mela hija din: iż-żerriegħa il-kelma tal-Alla. Dawk ta' matul il-mogħdija huma dawk li jisimgħu. Imbagħad jiġi x-xitan u jaħtfilhom il-kelma minn qalbhom li ma jmorrux jemmnu u jisalvaw. Dawk ta' fuq il-blat huma dawk li meta jisimgħu il-kelma jilqawha bil-ferħ, iżda billi ma jkollhom xeruq jemmnu għal ftit żmien u meta jiġi fuqhom it-tiġrib jitilqu. Dawk li jaqgħu qalb ix-xewk huma dawk li jisimgħu, iżda aktar il-quddiem l-inkwiet żejjed u l-għana u l-pjaċiri tal-ħajja joħonquhom u l-frott tagħhom ma jsirx. Imma dawk li jaqgħu far tajba huma dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċiera, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Illum Ġesu fl-Evanġelu jurina 4 xenarji. 4 xenarji ta' x'jiġri mill-kelma tal-Alla fil-ħajja tagħna. Fil-verità dan il-kliem ta' Ġesu aħna nistgħu nifhmuh għax dawn l-4 xenarji huma l-esperjenza tagħna. Dawn l-4 xenarji li jurina Ġesu ta' x'jiġri mill-kelma tiegħu huma l-ħajja tagħna, dak li jiġri fina, dak li jseħħ mill-kelma fil-ħajja tagħna. Ġieli nkunu entużjasti għall-kelma ta' Ġesu,
nilqawha bil-ferħ u nħalluha tagħmel il-frott fina, inħalluha tibdel il-ħajja tagħna u ġieli ma nagħtux każ. Ġieli jiġrilna wkoll li x-xitan jisir ilna l-kelma bħalma jgħid Ġesu. Nisimgħu kelma ta' ġid, nisimgħu kelma sabiħa, dak il-ħin inkunu entużjasti biex ngħixuha, biex nagħmlu dak li qed jgħid Ġesu, imma jiġi x-xitan u jaħtfinna din il-kelma, jisraqilna mill-qalb tagħna, ngħaddu minnha l-koll din. Jew xi kultant kif jgħid Ġesu wkoll, id-dinja taljenana, ikollna l-kelma ta' Ġesu fil-qalb tagħna, imma mbagħad l-inkwiet u il-ħeġġa l-affarijiet tad-dinja ikun ikbar mill-ħeġġa għall-kelma ta' Ġesu u naljenaw ruħna u l-kelma ta' Ġesu nitilfuha. X'ixtieq minna Ġesu? Ġesu jixtieq ħafna li l-kelma tiegħu fil-ħajja tagħna tħalli frott. Xi frott? Frott ta' ħajja qaddisa. Illum qegħdin niċċelebraw dawn il-qaddisin martri tal-Korea. Dawn semgħu il-kelma u mxew sal-aħħar wara Ġesu. Lil Ġesu ma bidluh ma xejn u ma ħadd. U b'dal mod saru qaddisin billi tefgħu ħarsithom fuq Ġesu u mxew warajh sal-aħħar. Dan huwa dak li qed jistedinna għalih Ġesu li bil-kelma tiegħu li tinsera fi qlubna aħna nagħmlu frott ta' ħajja qaddisa, ta' ħajja li toġob lil Alla f'kollox. Bl-interċessjoni ta' Marija Omna u bl-interċessjoni tal-qaddisin martri tal-Korea li qegħdin niċċelebraw illum, inresqu t-talb tagħna quddiem Alla, konvinti u fiduċjużi li hu jismana. Nitolbu l-ewwel nett tal-Knisja fid-dinja kollha, għall-insara kollha kull fejn jinsabu, għalina l-koll dixxipli ta' Ġesu. Nitolbu l-grazzja tal-fedeltà, nitolbu li nkunu fidili lejn Ġesu u lejn il-kelma tiegħu sal-aħħar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li nsara ħutna, speċjalment fil-familji tagħna, li telqu lil Ġesu u lil kelma tiegħu u qed jgħixu għad-dinja u għal dak li toffri d-dinja biex Alla jerġa' jmissilhom qlubhom mill-ġdid u jersqu lejh u jkunu tiegħu mill-ġdid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji tagħna u għall-familji nsara kollha. Nitolbu biex fil-familji tagħna nożżu l-fidi nisranija, nożżu l-kelma ta' Ġesu, ngħixuha u ngħadduha lit-tfal u liż-żgħażagħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għat-tfal u għaż-żgħażagħ kollha. Nitolbu biex it-tfal u ż-żgħażagħ isibu dejjem min iħobbhom, min jurihom it-triq it-tajba, min jgħallimhom iħobbu lil Ġesu u l-kelma tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-mexxejja tad-dinja. Nitolbu biex il-mexxejja tad-dinja jaħdmu għall-paċi, jaħsbu fil-paċi, jixtiequ l-paċi. Ħalli tassew ikollna l-paċi fid-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-popli li jinsabu fil-gwerra u qed jgħixu f'ħafna miżerja biex Alla jieqaf magħhom u jipprovdilhom dak kollu li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Alla missier tagħna, nitolbuk tilqa' dawn it-talbiet tagħna u ħafna oħrajn li hemm fil-qlub tagħna. U fl-imħabba tiegħek għalina tatina dak li hu taġid għalina bi Kristu Sidna. Amen.
ejjew nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju u t-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla li tista' kollox, ħares biħniena lejn l-offerta tal-poplu tiegħek u bl-interċessjoni tal-qaddisin martri tal-Korea għatina li aħna stess inkunu s-sagrifiċċju li jogħġob lilek għal-fidwa tad-dinja kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nissuħħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex il-qaddisin martri tal-Korea ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema aħna qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art mulej u bla għeda intennu l-kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Il-mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġesu meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati għalina, ħall ħobs ratti l-ħajr. Qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad wara l-ikla Ġesu ħal-kalċi bl-imbit, reġa' ratti l-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu, nofrulek missier qaddis il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, l-inna li se nitqarbnu bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha. Kabbara fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha, u mal-poplu kollu li jintiksib talik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar mulej fil-mejtin kollha tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem.
flimkien mal-Verġni Mqazza l-Umtalla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Qaddisin Martri tal-Korea u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu bil-fidi it-talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulejn minn kull deni. Atina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex aħna nkunu ħilsa dejjem mitnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna li qed nistennew u nittamaw lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, intet lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid tara fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Dan Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, dak li jaħfer id-nubiet tagħna u tad-dinja kollha u jibqa' jsejħilna biex inkunu dixxipli tiegħu. Ħejjin aħna lillum mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Issa li ħadna l-ikel tal-qalbina, aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-qaddisin martri tal-Korea, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk missier biex frabta sħiħa ma' Kristu inħabirku fil-Knisja għal-fidwa ta' kulħadd bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberikkom il-koll Alla li jista' kollox, il-missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlisenna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ. Meta Sitna Marija marret iżżull l-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen.
Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, kull it-tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa
u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, iħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, iħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi.
Missirna li inti fi smewit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, iħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, Omm tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik, lilek ingħajtu għaliex aħna t-turuf nagħti u li teva, lilek nitniedu aħna li nikku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turuftament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Amen. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-purkatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena,
Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, missier eterna Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu qaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, għafrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħen għalina, itlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Michele Arkanġlu. San Michele Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu,
Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Qaddisin Martri tal-Korea, Itolbu għalina. u intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Atina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla jeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek li sem imqaddis tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira u Malla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini u Ommu, imbierek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġlu fil-qaddisin kollha tiegħu.